Rapporti qed jindikaw li raġel li kien f'qagħda kritika tħalla f'Għawdex jistenna helikopter biex jieħdu Mater Dei meta dan kellu bżonn kura urġenti. Dan l-episodju seħħ wara li l-isptar ta' Għawdex immexxi minn Stewart Healthcare inqabad għal darb'oħra mingħajr is-servizz tal-helikopter biex jieħu pazjenti l-isptar Mater Dei. Skont sorsi li tkellmu mal-Gazzetta Il-Mument, it-talba l-helikopter mediku waqt din l-emerġenza kienet qed issir minn individwu ta' karga għolja fih dan l-isptar ta' Stewart. Madankollu pazjent li kellu bżonn trattament urġenti kellu jitħalla jistenna minħabba li f'dawn il-ħinijiet ma kien hemm l-ebda servizz tal-helikopter vijabbli. Din ma kienx l-ewwel okkażjoni li l-isptar ta' Stewart inqabad mingħajr is-servizz tal-helikopter biex iwassal pazjenti minn Għawdex lejn l-isptar f'Malta. Is-sorsi li tkellmu ma' Il-Mument indikaw li meta dakinhar ta' dan l-inċident saret it-talba l-helikopter, il-probabilità kbira kienet li dan ma kienx disponibbli f'dak il-ħin minħabba li kienu qed isiru xi manutenzjonijiet. Dan l-inċident partikolari fakkar il-bosta fl-inċident ta' Wissu tal-2018 meta minħabba li s-servizz tal-helikopter bejn l-isptar Stewart u l-isptar Mater Dei kien wieqaf, pazjent spiċċa jitlef ħajtu fl-isptar ta' Għawdex. Eventwalment fl-2018 ukoll u ftit xhur biss wara dak il-każ serju, il-helikopter ambulanza fl-isptar Stewart kien mill-ġdid wieqaf meta għal darb'oħra talab biex iġorr pazjent ieħor lejn Malta għaliex ukoll kien f'qagħda gravi.